Għaddej ġmielu l-proċess ta' armar għal festi tal-indipendenza barra l-bini tad-Dar ċentrali bitħejja l-attivitajiet ewlenin ta' bejn l-erba' u l-ġimgħa. Min jgħaddi minn qudiem id-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista issa jista' jara l-qafas prinċipali tal-park kif ukoll it-tinet minn fejn il-kumitati sezzjonali se jkunu qed ibigħu l-ikel u anke t-torri ewlieni tal-kontroll. Fil-jiem li jifdal se jkun qed jintramaw ukoll l-aħħar partijiet tal-villaġġ tal-Indipendenza li bħassoltu se joffri ftit minn kollox għal kulħadd. Net News kellem mas segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli li spjega se jsib min jattendi għal dawn l-attivitajiet. Aħna f'dawn il-ġimgħa ser ikonna żgur il-konkorsi tal-kanzunetta Indipendenza, il-konkors kanzunetta Indipendenza Junior, se jkollna tribute band ta' Duran Duran, ġifieri varjetajiet se jkun hawn l-istens tal-armar tal-ikel ovvjament se jkun hawn l-attività politika. Il-kull minnu jkun il-mass meeting indirizzat mill-kaptana Idrin Delija li se jsir propjament nhar il-ġimgħa. Clyde Puli spjega li b'dawn l-attivitajiet il-Partit Nazzjonalista mhux biss irid ifakkar dak li għaddejna minnu kemm ilna indipendenti iżda fuq kollox dwar il-viżjoni ta' pajjiżna l-futur. L-attivitajiet waslu fit-tmiemhom xahar sħiħ ta' attivitajiet imferxa madwar Malta u Għawdex. Jien nixtieq inħeġġeġ lill-partitari kollha, lin-nies kollha barra li jixtiequ jiġu hawn jiddiskutu magħna, jieħdu gost magħna, jiċċelebraw dan il-55 anniversarju biex propjament jingħaqdu magħna anke f'dawn il-ġranet. Din is-sena timmarka l-55 anniversarju mill-kisba tal-indipendenza miksuba b'ħidma mfassla minn Gvern Nazzjonalista immexxi minn George Borch Olivier.